Hares lena mule ulitim haptem Fdini lodwali urit gal helsin Ismal lubna bilena yelisnulek Lisbahan yalin tizjet mazmin Hayr muley hayr nibmeut hasar nubna Putaytna l-ħajja wisset fil-qawlin Fikir għana biex ħalek mal-qawma Niksur rebħa f'saltatek blatmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju ħażejs tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Għadna fl-aħħar jum tan-novena tal-ottava tal-Għid, żmien sabiħ, żmien tal-Għid, tal-ferħ, tat-tiġdid. Qegħdin fl-aħħar jum tan-novena wkoll tal-Ħnina Divina, għadak il-Bambin Erid niċċelebraw il-Ħnina Divina, l-festa tal-Ħnina Divina. Illum Ġesu jistedinna biex inresqulu l-erbieħ li huma berdejn in-nies bierda li jweġġgħu tant il-qalb ta' Ġesu. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ Giuseppe Calleja. Qabel ma nieħdu sehem fil-Quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int ħarin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Ħedna għalina. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja, il-qattajb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħedna għalina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti b'ħafna grazzi tkattar il-popli li jemmnu fik. Ħares bit-tieba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdi għena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kiex fi saltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjoħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li beħ Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim. U fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien infejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju. Qagħdu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: x'se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dal-miraklu sar permezz tagħhom u dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma jixteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u
u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom: ejdulna intom jekk hu sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għeddewhom u telkuhom għaliex minħabba l-poplu ma għarfux kif jaqdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni, niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għal xu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej, u kien għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u rebħ fl-arajjex tat-tajbin. Il-lemminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Il-lemminija tal-mulej il-fuq merfuwa. Il-lemminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmuċ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħakarni tas-sew il-mulej iżda ma telaqnix għal-mewt. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Iftħuli il-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nrott ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li qam il-mewt fil-għodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu deher l-ewwel lil Marja ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten. Din marret tħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semmgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemnuwiex. Wara dan wera ruħu taħt sura oħra lil tnejn minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba. U huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn. Imma nqas lil dawn ma jemnuhom. Fl-aħħar wera ruħu l-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom: morru fid-dinja kollha x'għandu l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm hu sabiħ il-qari li qegħdin naqraw f'dawn il-ġranet, qegħdin naqraw mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, il-ktieb tal-Knisja, il-ktieb tad-dehriet tal-ewwel ħajja ta' Ġesu, tal-ewwel insara tad-dixxipli ta' Ġesu. Illum għadna sejrin bl-episodju tal-fejqan ta' dak il-magħtub fit-tempju ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. Pietru u Ġwanni kienu telejn fit-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar rajna. Tajjeb, u fejqu lil dan il-magħtub fl-isem ta' Ġesu. U l-ħaġa kibret għandiku għaliex is-Sinedriju sejħilhom biex jinvestigawhom. Ara biex jammonihom, biex iwissihom biex isma'. U s-silta tal-lum titkellem propju fuq dan. Interessanti qed jgħidilna San Luqa dawn il-gbarat jistaġbu bl-apostli. Għaliex jistaġbu bihom? Dawn bla skola kif jirrispondu hekk? Dawn bla skola kif
qegħdin jitkellmu b'dan il-mod. L-ewwel ħaġa. Imma mbagħad jakkużawhom mhux biex jagħmlu xi ħaġa ħażina, imma biex ma iwasslux l-oħrajn għall-fidi. L-istess bħal m'għamel Ġesu. Ara, San Luqa hawnhekk qiegħed jimxi f'paralleliżmu b'xebħ ma dak li ġara l-Ġesu. Ġesu mhux biex jagħmel xi ħaġa ħażina, mhux biex akkużawh mhux għax għamel xi ħaġa ħażina, imma biex ara in-nies ma jemmnux fih. Tiftakru meta rridu joqtlu anke lil Lażru biex ma jesqux aktar lil Ġesu in-nies. Hekk ukoll hawnhekk. Lill-apostli, il-Pietru u l-Ġwanni jakkużawhom mhux biex jagħmlu xi ħaġa ħażina, anzi fejqu, imma biex oħrajn ma jikkonvertux għar-reliġjon. Interessanti sabiħa ħafna il-kelma ta' San Pietru. X'inqalulhom biex jisktu biex jagħlqu ħalqhom. Kif nistgħu nagħlqu ħalqna? Kif nistgħu nisktu fuq dak li rajna u smajna? Kif jista' jkun li ma nxandrux l-imħabba ta' Ġesu lejna? Ara ftit. Ejdulna intom jekk issewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Ħaġa tal-għaġeb din. Il-bniedem juri li jkollu f'qalbu. Trid u ma tridx l-imġiba tagħna tikxef dak li jkollna f'qalbna. Kif jista' jkun l-apostli ma jxandux lil Kristu? Fil-Vanġelu tal-lum għandna xi ħaġa interessanti wkoll. Qegħdin fl-aħħar tal-Vanġelu ta' San Mark u San Mark jagħmilna lista tad-derijiet ta' Ġesu. L-ewwel der qalilna fl-ewwel jum filgħodu kmieni, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der lil Marja ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjatin. Ara. Din marret tgħid lill-apostli u dawn m'emmnuwiex. Imbagħad isemmilna San Mark tad-dixxipli ta' Emmaus wara dan wara ruħu taħt sura oħra lil tnejn minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba tad-dixxipli ta' Emmaus li rakkuntalna San Luqa stess fil-kapitlu 24. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma anqas lil dawn ma jemmnuhom. U fl-aħħar del l-apostli waqt li kienu qegħdin jieklu għalilna Ġesu għalilna San Luqa u ċanfarhom lill-apostli għax m'hemmnux. Għax m'hemmnux. L-istituzzjoni dejjem timxi wara. Tiftakru dak l-episodju f'San Ġwan meta Pietru u Ġwanni ġrew lejn il-qabar? Ġwanni kien aktar ħafif u ġara quddiem imma waqaf. Pietru li jirrappreżenta l-istituzzjoni huwa li jiċċertifika. L-apostli l-aħħar li jemmnu imma mbagħad għandhom ix-xogħol li jiċċertifikaw l-awtentiċità tal-fidi. Ara, mhux bil-fors jemmnu huma imma jwasslu jiċċertifikaw il-fidi. Dak li qed jgħidilna San Mark hawnhekk. Huwa bi pjan. Kieku Ġesu der l-ewwel lill-apostli konna ngħidu imma dak għandhom interess li jgħidu li Ġesu der lilhom mhux hekk. Għandhom interess. Le, ma jimxux hekk l-affarijiet. L-apostli l-aħħar li jiltaqgħu ma' Ġesu. Tolbu l-mulej illum biex jagħtina d-dawl ħalli ngħixu dan iż-żmien sabiħ fil-preżenza tiegħu fil-ferħ fil-grazzja tagħna. Ħuti eżisni fil-ħuf dan il-jum ta' salvazzjoni li jagħmel il-mulej bil-qawmien ta' ibnu mill-mewt u jroddu ħajl il
tal-bniedem nitolbu. Għal-morda biex imqawwijin bis-sagramenti u mill-imħabba ta' dawk li jieħdu ħsiebhom jitfarġu bil-ferħ ta' Kristu il-xoxt biex jilqgħu d-batijiet tagħhom bi spiritu nisrani nitolbu. Għall-komunità tagħna biex tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li ngħixu fid-dawl tal-kelma tiegħek nitolbu. Tolbuk mulej għal dawn kollha li se niltaqgħu magħhom illum, inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom, nitolbu għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għandhom sitwazzjonijiet diffiċli biex nitolbu wkoll għal dawk li jduru bil-morda biex jieħdu paċenzja bihom u jkunu l-anġli ta' Alla għalihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn, dawwel il-mexxejja li għandhom jiltaqgħu illum jew għada tajjeb ħalli jażlu t-toroq tal-paċi tad-dialogu u mhux tal-qerda nitolbu. Nitolbu wkoll għall-Knisja Ortodossa li f'dan il-weekend tiċċelebra l-Eid biex huma wkoll iħallu lill-Ispiritu Santu imexxi l-ħażliet tagħhom nitolbu. Nitolbu għal Giuseppe Kallejja li għalih qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa, nitolbu għal rabatna, għal ħbiebna u l-benefatturi kollha tagħna nitolbu. Mulej Alla tagħna, aħna nxandru bil-ferħ l-ħniena tiegħek meta Kristu ibnek miet għalina fuq is-salib u l-xox ta' glorjuż għal ħajja ġdida. Ilqa l-offerta tat-talb tagħna flimkien mas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Bi Kristu siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-missieri tal-Eid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr. Biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna.
u l-ħaruf tas-sew li neħħa id-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-uri ta' smewiet, imbierek ġej f'isem il-mulej, osanna fil-uri ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Giuseppe Kalleja li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirċox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna rdubietna bħalma nafru minn ħati għalik. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna.
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Żomni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejja. بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك هنرسو قديمو بالفرح تم أفعالنا هنانو أن يجلد للسيد السماء والأرض بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك يفرقوا المنتاني يفرقوا السجار كلها يفرقوا الأرض والسماء بالكبر الملك بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك يسبحوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبحوا الكريكب والفيوري تالميدين بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك هنانو فوق الأربع بسبت الأواتيهم هنفروا القبر تالا ملكا تاليدين بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك
Fil-bankiet għandkom il-karti żgħar ta' ringrazzjament ta' jgħidu flimkien dik it-talba. O Ġesu ħanejn, aħna nemnu fejk u nafdaw fejk. Għenna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasslu lill-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U mimlijin fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabtek, inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsejn. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dawn is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet tagħna u għall-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet ta' persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Niftakru llum speċjalment fl-insar li huma berdejn tal-aħħar jum tan-novena tal-ħnina divina. L-insar li huma berdejn ħalli jeżqu lejn Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, Alleluja, Alleluja. Il-maqdis ta'